kien hawn ipprepara ftit iżistieda lodu nitlob għall-qatana llejla. Hekk ġitni din il-kelma fil-qalb tiegħi mill-Vanġelu nixtieq naqsamha magħkom. Meħuda mill-Vanġelu skont Matteo. Nisimgħuha u nirriflettu ftit fuqha qabel ma nkomplu t-talb tagħna. Ġesu daħal fit-tempju u qabad ikkeċċi l-barra l-bejjija u x-xerrejja kollha li kien hemm fit-tempju. U qalek l-imwejjed tas-sarrafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbijaw il-ħamim. U qalilhom: hemm miktub li d-dar tat-talb tiegħi tissejjaħ dar it-talb, imma intom għamiltuha għar tal-ħallelin. Risqu lejh xi omja u tsobob fit-tempju u fejjaw. Dis-silta sistejjer seħħ ftit qabel ma Ġesu jidħol fil-passjoni, jidħol dan it-tempju ta' Ġerusalemm illi kien maqsum f'tliet biċċiet it-tempju. Kellek biċċa fetħa kbira, u mbagħad kellek bitħa oħra iżgħar, u mbagħad kellek il-post proprju tal-qalba fejn kien jidħol qasis il-kbir darba fis-sena jitlob hemmhekk. U għalfejn kien hemm daw in-nies qegħdin ibijaw il-ħamiem. Ma kienu tagħmlu xejn ħażin. Għaliex is-sistema tat-tempju dakinhar kienet illi n-nies kienu jiġu mill-Imperu Ruman u kellhom bżonn jixtru, ġifieri jiġu minn ħafna postijiet madwar id-dinja, imorru Ġerusalemm biex jadraw l-Alla, imorru jixtru l-offerta li mbagħad joffruha lill-Alla li kienu dak iż-żmien l-offerta tal-annimali, il-ħamim, però biex jixtruha kien hemm bżonn il-munita tal-lut. Mhux minn fejn tiġi mill-bqija tal-Imperu Ruman. Allura kien hemm bżonn jagħmlu l-exchange, ma kienx hemm il-bank, jew tħallas b'Revolut jew xi ħaġa dak iż-żmien, kellek bżonn tagħmel l-exchange tal-flus, tixtri bil-munita tal-lokal, tixtri s-sakrifiċċju u tkun tista' tidħol titlob fit-tempju. Meta Ġesu qalilhom li huma għar ta' ħallelin, mhux għax kienu qed jagħmlu business. Mhux għalhekk m'għandha xi x'taqsam. Ma jidilhomx għamiltu d-dar tiegħi għar ta' ħallelin għax kienu qed jagħmlu xi business hemm. Mhux għalhekk. Ġesu meta juża dik l-espressjoni u jmur jaqilbilhom l-imwejjed u jagħmel waħda minn tiegħu u jagħmel waħda serje, għax tafu x'jagħmel huwa filhom it-talb. Meta baħtom il-barra waqqaf kollox, għalihom ir-relazzjoni tagħna tagħhom malla wafqet għax ma jistgħux joffru aktar dan is-sakrifiċċju. Spiċċa kollox, ma Kristu qed waqaf it-talb bellahom. Imma għaliex għalilhom għar tal-ħallelin? Hija espressjoni li maħuda mit-Testament il-qadim tal-profeta Ġeremija li n-nies kien jgħidilhom it-tempju għamiltu ħar ta' ħallelin. Għaliex? Għaliex fit-tempju kienu jġibu ruħhom mod jitolbu. U meta joħorġu barra mit-tempju kienu jġibu ruħhom mod ieħor bil-maqlub. Għalhekk ħar ta' ħallelin, m'għandux x'jaqsam ma' flus, m'għandux x'jaqsam ma' business. Jiġifieri intom m'intomx tgħixu bejn li titolbu hawn. U meta toħorġu barra minn hawn, tgħixu bil-maqlub ta' dak li suppost tagħmlu. U alla ma jridx talb mifrut mill-ħajja tagħna, u allura dak it-tip ta' talb alla ma joġbux iwaqgħu jkissru. It-talb li joġob lill-Alla huwa meta aħna skont ma nitolbu aħna ngħixu. Jekk niġu hawn u nisumu l-kelma t'Alla u naduraw lill-Alla li jumħabba, noħorġu barra minn hawn hekk unħobbu. U forsi din hija waħda mill-ikbar gwaj li għandna fil-Knisja. U l-problema hija tagħna li qegħdin fil-Knisja mhux tagħmlu barra, għax ċerti nies tagħlqu barra mill-Knisja tortana. Għaliex il-mod kif aħna ninġu l-Knisja ngħixu ma jirriflettix dak li aħna nemmu. Ġesu eżistiet illum irid jagħmlilna tagħtina dan il-fejqan profond fil-ħajja tagħna. Li aħna ma nistgħux nemmnu mod u ngħixu mod ieħor, nitolbu mod u ngħixu mod ieħor. Ma nistax ngħidlu mulej jaħfir li d-nubieti u mbagħad jiena noħroġ hemm barra u ma naħfirx il-min jonqos lili. Ma nistax ngħidlu jien mulej fejjaqni u jiena noħroġ hemm barra nweġġa' ħadd ieħor bi kliemi. Ma nistax ngħidlu mulej tieni u mbagħad noħroġ hemm barra jien u idejja hija stinġi magħluqa m'iniex kapaċi nagħmel karità ma' ħadd ieħor. Ma nistax hawnhekk ngħidlu mulej ħenna lija u noħroġ hemm barra u ma nħenx għal ħadd ieħor. Ma nistax ngħidlu mulej fejjaqni mill-mar tiegħi
Un bat noħroċ hemm barra u minnu marit ma nagħtix kasu. Illum mriħadina dan il-fejqan profond teżisti jgħid. L-iskont ma aħna nitolbu aħna nilxu fil-verità. Għalhekk jgħidilhom għamiltu għarta ħallelin id-dar tiegħi. U allura mhumiex il-businessmen li għamlu għarta ħallelin. Jina u inti nistgħu nagħmlu t-tempju tal-għarta l-ħallelin. Jekk aħna ma nixux skont kif nitolbu. Però mbagħad Ġesu jidhilhom xi ħaġa oħra, jidhilhom dan missier hija dar tad-dalb. Ċitazzjoni meħuda mill-bdiet tal-profeta Eżajja. U propju il-mulej jixtieq eżisti jgħid li aħna verament inkunu aħna dar tat-talb, mhux il-bini tal-Knisja. Aħna nsiru dar tat-talb. Il-mulej jixtieq li aħna ġenwinament insiru nies li nitolbu. Aħna l-insar eżisti jgħid jekk joħdulna l-ħajja tat-talb, joħdulna kollox. Li nagħmlu għaffar niġu l-qudies, niġu l-Knisja, brutina, bobbliku, biex nagħmlu xi ħaġa tajba, ma aħna nagħmlu xejn ħażin, imma hemm xi ħaġa iktar profonda. Aħna l-mulej tisejħilna biex nibnu relazzjoni miegħu, mhux biex nittikjaw il-very goods kemm għamilna tajjeb u kemm għamilna ħażin. Kemm aħna qed inkonnected miegħu, u inti mmaġna kieku qiegħed f'relazzjoni. Mal-ġuvni, ma tfajla tiegħek, ma martek, ma żewġek. U sempliċiment ticking the boxes. Hija tela bonġu tajjeb, tela good night tajjeb, mela ħalaq tela ħalqa, ħana ma tkunx teħred issa. Immaġina, x'tieq ta' relazzjoni tkun dika. Tittikjhom, tridhom jekk fil-każ għamel checklist fuq il-mobile qabel ma toqgħod tiċċekka raħel xi waħda barra u fil-każ sejda mu jekk insejt ma tela messaġġ ukoll. Ħallilha ta' ma jkollix tgħidlu kien temmu ma wiċċ. Ma immaġina, kollox kun għamil tajjeb, all right. Imma x'relazzjoni tkun dik. Jew inkella immaġina illi t-tip ta' talb li xi drabi aħna nitolbu. Meta immorru għand il-mulej biex ifejjaqna tajjeb u llum ħa nitolbu ifejjaqna wkoll. Imma xi drabu taf kif aħna ma' Ġesu jingħabel x'qed insir tabib, għal ruħu inti pereżempju l-mediċina. Immaġina kif ħafna drabi nagħmlu meta mmorru għand it-tobba aħna jinteressana t-tabib x'jagħmlilna, mhux hekk? Qasmit ngħidulu kif inhuwa. Vera? Raqajla t-istaqsija kif inhu t-tabib, titkoll mill-ewwel tibda teqred fuq hekk tgħidlek x'għandek int. U f'inti għatini dak li għandi bżonn. Aħna xi drabi relazzjoni ma' Kristu, ma' Ġesu hija hekk. Issa il-mulej mhux se jieħu għalih. Imma ħudu ftit ta' sitwazzjoni oħra. Jiġifieri immaġina kieku tfal tiegħek inti meta jkellmuk dejjem ikellmuk dwarhom il-bżonn tagħhom x'iridu huma bla bla bla. Tuħu pjaċir, għasu li jidek. Pro, kiku jisaqsu fil-erba dwarek, kif intint bħal ommu missierek, u joqodu bil-qeda jitkellmu miegħek ta' ommu missier, mhux ma pa għandi bżonn, intu mhux mill-qalb tagħmilha, anke jekk ma jtolbux tagħhom. Imma liema li sbaħ relazzjoni. Meta dejjem jitolbuk tieni xi ħaġa, jew meta huma miegħek ta' wlied bħala ġenitur. U flimkien qed nibnu xi ħaġa. Il-mulej jiżsej li din it-tip ta' relazzjoni magħna f'kelma waħda Alla jixtieqna nsiru nafuh. Mhux sempliċement nitolbuh. Imma nsiru nafuh. Hemm wisq ikbar eżisti jgħid kemm nixtiequm tirrealizzaw li r-relazzjonijiet anke umani ta' bejn itna. Kemm hu sabiħ li xi ħadd jinteressa ruħu minnek. Li jsir jafek, mingħajr ma jrid jieħu xejn minnek. Tafu what a beautiful relationship tkun dik. Imma aħna xi drabi llum mill-ewwel jridu nieħdu xi ħaġa mingħand xi ħadd. Jiġi toħroġ tibda titritja ma' xi ħadd dakinhar jew l-aħdar tkollok x'taqsam miegħu. Mill-ewwel tittara se tieħu mingħand xi ħadd. Ma nafux niltaqgħu biex insiru nafu xulxin. U kemm ikera jekk tgħix ħajtek kollha taqsaqwet ma' xi ħadd. U qabel ma tmut tgħid imma. Jina żewġi nafu. Il-marti nafa. Il-wlidi nafu. Il-ġenituri tiegħi nafu jien. Għax id-drabi jista' jiġri aħna ngħix naħsaqaf wieħed, nagħmlu affarijiet u l-ħajja tibqa' dejja. Imma nafu l-xulxin fil-verità. Kemm għandna bżonn neżisti jgħid mill-aspett uman u mill-aspett spiritwali, anke ma' Ġesu Kristu. Illi din is-sena qed nibdewlu d-lowel laqgħa fil-bidu ta' sena ġdida.
Tajjeb li l-mulejn itolbuh jagħtina l-grazzi tiegħu jgħinna jfejjaqna jipproteġina jeħlisna minn gwaju minn problemi għax Alla tagħna huwa missieru jħobb jagħmel dan u għax nemmnu nitolbuh dan. Però kemm nixtieq nagħmlu pass il quddiem li t-talba tagħna tkun Ġesu nixtieq insir nafek. Nixtieq inkun naf x'hemm f'qalbek. Nixtieq inkun naf il-karattru tiegħek. Nixtieq inkun naf x'tħoss. Nixtieq inkun naf kif taħsibha. Nixtieq inkun naf x'iferħek. Nixtieq inkun naf x'hija għaddek id-dwejja. Tafu li Ġesu fil-Vanġelju jitkellem minn dan kollu. Ġesu jgħidilna jiena fraħt, jitkellem mill-ferħ tiegħi, Ġesu jibki, jitkellem mill-għajja tiegħu. Jitkellem me t-kemm huwa mweġġali kontradut. Jgħaddi mill-esperjenzi kollha ngħaddu aħna għax huwa mħabba eżis tiegħi. U kemm hu sabiħa illi aħna t-talb tagħna bil-mod il-mod isir ukoll li nsiru nafu lil Alla eżis tiegħi. L-ammutu, għax aħna ħammutu, se noqdu nagħmlu l-ġenna. Mhux ħatejdlu ktar fejjaqni, mhux ħatejdlu batni lura, mhux ħatejdlu ma nafsek għamel, se noqgħod tagħmel. Aħjar inħejju ruħna. Il-ġenna se nkunu f'din l-intimità miegħu eżis tiegħi. Se nkunu f'din l-imħabba tiegħu, f'dan l-arfien tiegħu, se narfuh mod privat fil-ħajja tagħna. Imma rridu nibdew minn hawn. Ix-xewqa li jiena l-Alla nsir nafu. Li l-Ġesu jinsir nafu. U wieħed mill-modi li l-mulej jurina lilu n-nifsu huwa permezz tal-kelma tiegħu, il-Bibja. L-aħħar laqgħa minn xi tajtkom rigal tal-miliet għal dis-sena. Tajtkom ilkoll il-Vanġelu ta' Sal-Luqa. Bit-tama li taqrawh bil-mod il-mod matul is-sena u ssiru tafu li l-Ġesu permezz dak il-Vanġelu. Nixtieq nfakkarkom tagħmlu dan. U nixtieq neħeġġiġkom sabiex din is-sena ġdida tieħdu tikka ta' commitment, pass tikka tal-quddiem fil-ħajja tagħkom. Li żidu ftit mumenti ta' talb mibnija fuq il-kelma ta' Alla. Li tissimgħu iktar il-kelma ta' Alla. Li tiġu u tisma' tul il-ġimgħa jekk hemm bżonn biex tisma' l-kelma ta' Alla. Li taqbad il-Vanġelu biex jgħinek taqra inti u ssir taf il-Ġesu int. Għaliex l-isbaħ ħaġa li meta nsiru nafu lilu l-affarijiet jibdew jitbidlu f'ħajjitna. Għaliex ħafna drabi aħna f'qalbna ngorru fuq Alla imma x'ma nafuhx. Aġralkom jiena tiġrili lil ħaġa. Xi kuntant l-ewwel ħarsa taf xejn fuq xi ħadd, bum bum xi ġudizzju jidħol f'moħħok. Ma nafx intom x'qaddisin iktar minni, ma jiena kiġrili. Imbagħad meta ssir taf il-persuna, mhux tal-aħal hekk, jiena nkun ħafna l-ħabs. Allura nintaqa' ma' kull xorta ma' kull razza ta' sitwazzjonijiet. Eżistiej, u tisma fuq aħbarijiet, u tisma fuq media, u tara fuq il-Facebook kummenti bla doċċ tal-bliħ. Imbagħad mur tiltaqa' mal-persuni. Meta tiltaqa' mal-persuni tisma' l-istejjer, tisma' l-ħajja profonda tan-nies huma minn huma. Ma tirrealizza wiċ differenti. Tirrealizza li hemm xi ħaġa li ma tafx. U meta ssir taf il-persuna, l-attitudni tiegħek titbiddel. Il-ġudizzju tiegħek jonqos. Aħna niġġudikaw għax ma nafux. L-iktar nies li ma jafux, l-iktar li jpatxu. L-iktar nies li ma jafux xejn huma l-iktar jagħmlu storbju. L-iktar nies li huma vojta huma l-iktar nies li jagħmlu ħsejjes fil-ħajja. Min jaf ħafna drabi jiskot. Min jaf ħafna drabi kapaċi jistenna. Min jaf huwa umli. Imma meta taf il-persuna l-affarijiet jitbidlu. Tifhem, jekk jiena nimmeravilja ruħi meta ikun hemm xi ħadd li hum qareb. Imbagħad tiġi ommu. U tgħidli Fader Hayden, ħa ngħidlek għaliex ibni għamel hekk. Imma ngħid ara din għax taf il-bina taf għaliex għamilha. Aħna l-koll rajna l-azzjoni, imma di għax taf il-bina taf lilu taf xi ħaġa iktar. U r-reazzjoni tagħha hija differenti. Għaliex taf l-istess ma' Alla. Kieku aħna l-Alla nafuh taf kemm inwaqgħu ġudizzji fuq Alla. Ejn nkun onesti, aħna tafu kemm għandna ġudizzji fuq Alla f'ħajjitna. U jekk Alla huwa mħabba li xi permett tibatija. U jekk Alla mħabba li x'il-familja tiegħi ġar hekk. U jekk Alla mħabba għal fejn dan il-virus. U jekk Alla huwa mħabba għaliex dawn l-imwiet. U jekk Alla huwa mħabba li x'innoċenti jbati u min jagħmel ħażin jirrenja.
U jekk għallewa tajjeb għalfejn jippermetti dal-ħażin kollu. Għalhekk kemm għandna ġudizzji fil-qalb tagħna. Meta nħossuna b'daw il-ġudizzji f'ħajjitna, alla ħallek jgħidina għalhekk ma nafux. Għax minn ma tafx tiġġudika, ftakru x'qed ngħidilkom. Minn ma tafux tiġġudika u minn tafu tħobbu. Tinsewx. The people you don't know, you judge them. The ones you know, you love them. Il-dak li ma tafx tiġġudikah, imma l-dak li taf tħobbu, kemm lill-Alla u kemm lill-bniedem. Il-min ma nafuħx, jew nafuħx superficiali, minn fuq media, minn fuq aħbarijiet, jew minn ma nafxiex, paċċ ħafna niġġudikaw. Ma meta tkun taf, jissir tħobb. U l-istess ma' Ġesù. Il-ħafna dan li hemm fil-qalb tagħna min jgħidu minn ma jgħidux. Għal x'imbolej ma nafuħx. Meta nsiru nafuħ, insiru nħobbuh. U din eżist tiegħi l-iktar ħaġa li għandna nieqsa fil-Knisja. Aħna għandna bżonn nagħmlu bidla kbira anke fi ħdan il-Knisja. Niġu l-quddis tal-ħadd mhux biex nagħmlu l-obbligu tal-kmandamenti f'ġieħ il-qaddisin. Imma niġu b'ħerqa mulej nixtieq insir nafek. Nixtieq insir nafek. Nixtieq insir naflilek imħabtek għalija l-karattru tiegħek x'hemm f'qalbek għall-ħajja tiegħi. U meta inti persuna bħal meta tiddejtiha u persuna trid issir tafha, il-ħin qatmu biżejjed. Intom forsi meta tidu trabbu teenagers jdumu barra. U meta jiġu mhux imorru jordu, riċċettjaw xi klezzijat oħra, imma ma xbajx manka din. Mala ħallek sakar żmienek jgħidlek. Għaliex, meta trid issir taf il-persuna, minn il-ħin ma jidħolx. Imma meta l-ħin jibda nikkalkulawh, għalix m'hemm xejn. Ta' essrem ta' malajr. Fitta ximxi ġerri, għamilt l-obbligu tlaqlem. Għandna bżonn eżisti nħallu verament minn qalbna illum, anke fit-talb li ħanamlu llum. L-Ispirtu ta' Alla jniżżel fina din ix-xewqa li nsiru nafu l-Ġesù bis-serjetà fil-ħajja tagħna. Għax jekk insiru nafuh, ħajja nqata' ħafna gar fil-ħajja tagħna. Jekk insiru nafuh, emnuni, jekk insiru nafuh, ħajjitna ħajkollha ċerta paċi. Jekk insiru nafuh, mhux bil-forz ħajtbidlu ċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħna. Għaliex din hija alluzjoni xi drabi li kont minna daħlu fiha. Iswa x'in nitlob għax niġi l-Knisja, ix-xita suppost tagħmel kull imkien barra fuq rasi. Tagħmel madwar ma fuq rasi ma tinżilx. Għax jina ġil Knisja. Allora x-xitta ta' minn madwari ma fuq ilek. Il-maltemp kull imkieni ma mux fuqi. Isu Ġesù għam minn umbrella. Miex hekk. Ġesù għalinna li il-maltemp se jiġi fuq kulħadd. Fuq minn jimxi fuq il-kelma tiegħu u fuq le. Id-differenza ta' fuq x'inhi? Illi ma' Kristu ma nitkisrux. Dik biss. Mux li ma jiġrilna xejn. Ġesù qal li meta jiġi il-maltemp fuq kulħadd se jiġi. Imma min jibni fuq u fuq il-blat ma jitkissirx fil-maltempata. Mela inneħħu dil-idea maġika, magical thinking. Immaġni ta' Alla għax il-Alla ma nafuħx, ħlaqna immaġni tiegħu aħna. Alla kif nimmaġina jiena, Alla kif jidher lili, Alla kif ħlaqtu jiena lija. Aħna Alla ħlaqna, moħod minna huma ħalqu l-Alla, ħalqu Alla lihom. U jaduraw l-Alla tagħhom mhux l-Alla veru. Imbagħad jidgħu jirribellaw kontra dan Alla li ħalqu huma. Fl-axħar minn l-axħar, għax ma jafuħx. Ġesù qatt ma qalilna jew warajja ma jiġrilkom xejn, ma rassibuhiex fil-Vanġelu. Qalilna jew warajja jirfos għalikom, mela ħajkollkom xi ħaġa. Għax il-mulej reali eżisti jgħid. Imma x'i nkunu nafu lilu, ħajjitna ma titkissirx, ħajjitna tgħaddi mill-liebes, tgħaddi mill-inkwiet, tgħaddi mit-tiġrid. Imma meta nsiru nafuh, emnuni, tagħmel id-differenza kollha. Kolla, kolla. Meta inti taf minn ħobbok u taf il-min ħabbejt, meta inti taf il-persuna, taddi minn xiex taddi inti taf il-persuna. Darba kien hemm storja ġat vera ta' inċident fejn intradam binja u tifel baqa' mirdum. U għaddew jiem. U
dan it-tifel wara jien sabu ħaj u kien ilu jien ma jiekol. U dan it-tifel meta saqsew sammu ħaj, għalilhom kont naf li missieri ġejalija għax dejjem ikwedni. Mingħajr ikel għex imma li żammu għaddej it-tama għax kien jaf li missieru, kien jaf li missieru dejjem qallu tagħmel x'tagħmel jiġri x'jiġri ibni, jien dejjem ħassibni warajk. U f'dak il-moment, f'dak it-traċedja, dak it-tifel jirrakonta hu li żammu ħaj, żgħir hekk ingħadu, li żammu ħaj hija l-konvinzjoni li missieru għax jafu mhux se jħallih ħajbqa' jfittxu sakemm isibu u hekk ġara. Terremot hemm kien f'ħajtu dan. Imma għax kellu relazzjoni mal-missier għax kien jafu. Dak taħ it-tama fl-iktar żminijiet jibsa. Aħna l-Alla nafuh daqshekk. Illi anka meta kollox kontra jiena nista' nibqa' ngħidlu mulej inti tajjeb. U jien naf dak. Jekk kapaċi quddiem it-tbatija ngħidu daw iż-żewġ affarijiet, konvinzjoni tal-qalb. Ġesu inti tajjeb. U jien naf dak. U d-dim it-traċedji tal-ħajja. Jekk kapaċi nemnu, nistqarru, nejdu u nxandru mill-fond ta' qalbna. Ġesu int tajjeb u jien naf dak. Hemmhekk verament qed insiru nafuh il-mulej. Li nibqgħu nemnu li hu tajjeb anke meta l-istorja ta' ħajjitna mhix tajba. Li nibqgħu nafdaw il-mulej anke meta ma nafuhx. Hija dik it-tip ta' relazzjoni. Eżistijaj. Bħal meta omm u missier jafu l-binhom. Ġiri jiġi xi ħadd u jgħid li Father, dan mhux ibni, l-ibni nafu jien. Jiena naf Father ibnek hemm hu tajjeb, jiena naf x'qalb tajba għandu, jiena naf għax jiena nabejtu, jiena x'qed miegħu, dik taħwida li jagħmel dan mhux ibni. U jiena nibqa' nemmen li ibni joħroġ dak li hu vera. Li jen fil-liħna ta' qalbu. Dik fidi ta' dik l-ommu missier. Li jafu da' sekkillu li jidom. Li jafu t-tajjeb taħħom anka waqt li jisbaljaw. L-istorja turjom li t-tifele taħawat. U hu ma jemnu li t-tifele wa sewa. Għax jafuħ. Jafu qalbu, jafu l-valuri tiegħu x'huma ma fil-verità. Għax jafuħ għandhom tama. Għax jafuħ jaqraw l-istorja differenti. Hekk ma Ġesu aħna. Jekk nafuh għandna tama. Jekk nafuh l-istorja mhijiex li jgħidu l-aħbarijiet. L-istorja mhux li jgħidlek ħadd ieħor f'ħajtek. L-istorja mhux kif tipprinċipja inti. Imma tara mill-lenti tiegħu ta' Alla jien il-mulej nafu. Naf li hu tajjeb, naf li nafdaħ. San Paw jgħidilna Alla ma' dawk li jħobbuh. F'kollox jaħdem id fit magħhom għall-ġid tagħhom. F'kollox jaħdem id fit magħhom għall-ġid tagħhom. Illum nixtiekom toħorġu lkoll minn hawn barra bil-ħsibijiet ta' moħħkom. Illi l-mulej hemm xi ħaġa issu kontrija. Ma jiġ jismani, ma jħobbniex, ma jaħfirlix. Jien m'iniex tajjeb biżejjed. Jiena x'xaq ta' wisq. It-tort tiegħi ħaqni. Da mhux lingwaġġ ta' fidi jeżisti. Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem id fit magħhom għall-ġid tagħhom. Anka l-iżbalijiet tagħna l-lejla, il-mulej dawhom favurina. Anka l-istorja jibsa tal-ħajja tagħna. Alla kapaċi jiktiba minn ġdid u jiktiba dritt fuq linji mawġa kif kienet tgħid Madre Teresa. Ejjew illum insiru din id-dar tal-qalb. Ejjew niftħu qalbna beraħ. Minn hawn ftit ieħor se nilqgħu il-preżenza ħajja ta' Ġesu f'nofsna fl-Ewkaristija. Ġesu meta jibgħathom minn barra mit-tempju, min jidħol fit-tempju wara immedjatament? Jieħdlu l-omja u t-sobob. Għaliex dawk it-tnejn? Għax fit-Testament il-qadim dawk it-tnejn kienu projbiti milli jieħdlu fit-tempju. U Ġesu wara li jibgħat barra l-ipokriti mit-tempju, jibda jfejjaq. It-tempju jsir il-post. Il-Knisja ssir il-post fejn għandu dritt jiġi minnu marit. Minn ma jimxix. Minn weħel fil-ħajja. Weħel fit-tnub. Weħel fit-taħwit. Weħel fit-taħfiċ. Weħel fil-mixja. Għamel pastura. Weħel fil-żwieġ. Weħel fil-relazzjoni tiegħu.
وهل في الفيلت تياو وهل أبسكلي وفي التمبيو يقتلوا لوميا داوك لما دومش يراو داوك لشي دار باكينو يراو وهنا نستنكونوا داو لوميا وداو نتصبوا بلو لجينا ونأكل سيستيين ام اوميا لتولدو اوميا اوهرين لكنو يراو ما دومش يراو اهنا نستنكونوا من داو نتي شي داربا كنت نارا شي داربا كنت نمن شي داربا كنت نهوب شي داربا كنت فرغان شي داربا كل الفيد شي داربا كل التاما شي داربا كنت كونفينت مسا مدنيش كليفت الفرح لكلي كليفت الانتوزياسمو لكلي كليفت الديسنس تحيا اللي كلي كليفت اللي كنت looking forward في سويتش تيهي looking forward لنبن الفاميليا الشول looking forward لنهدم الجستيزيا في السوشيطة تانا إما كليفت كلوش داو كلوميا إخلو في التمبيو أما عندو مدريك يجي قدين جسو ويفيا أما اللوم دان جسو يتاهم في نفسنا ودان التمبيو هيصير التمبيو تا جرسالم اللي فيخ فوق الناس الكنيسة يالبوست فين نجو بجن فيه موشا شاحنا مفيقين يالبوست المردى اكتر منت مريض اكتر بوستو كاونا تخليش الشيطان يبتك البرة من البوست في تستات فيه اونا ايو نلقاو الجسو في نفسنا من قلبنا ونطلبوه سبيش اللوم احنا في شهنا اتناداو الجديد ويفيقنا من جديد نلقاو الجسو من القلب. Thank you.